Naraku noħlom bik, widnet il-bahar, imperċa ftar fl-irdum, tisma l-mewġ jirrakkuntalek stejjer qodma li donnom qatt ma ġraw u għadhom jiġru. Tissielet kontra r-rieħ fid-dawla mmiex tal-jum u l-arja kaħlanija ta' flaxija. Soda daqs il-blat li toħroġ minnu. Tisfida s-snin u ma tibżax mill-mewt. Ma tinbidilx maż-żmien li għaddi fuqek. Tematikament hemm rabta bejn din il-ġabra, sekwenzi, kollezzjoni ta' poeżija li għadha kemm ħarġet issa, u żewġ ġabrijiet li deru qabilha, jiġifieri intervalli u kadenzi. Il-poeta Geoffrey Ġiri nieda ġabra ġdida ta' poeżiji b'kitbiet mill-aħħar 5 snin, b'kontinwità tematika u stilistika mal-ħarġiet l-oħra, jiġifieri intervalli u kadenzi. L-ismijiet, it-titoli ta' dawn it-tliet ġabrijiet huma kollha titoli jew ismijiet meħudin mill-mużika. U hemm rabta tematika bejniethom f'das sens illi s-suġġetti li nittratta huma biex nsemmi l-iktar prominenti, l-imħabba, l-esperjenza, iż-żmien, il-modija taż-żmien, il-memorja, il-poeżija nfisha. Jiġifieri dawk it-temi jibqgħu rikorrenti, hemm ukoll in-natura, l-ambjent bħala tema rikorrenti. Waħda mit-temi ewlenin tal-poeżija tiegħi hija il-memorja. Għaliex fil-memorja inti għandek dak li ġarrabt li qisek qed terġa' tgħixu llum fil-preżent. U għandek ukoll fil-poeżija tiegħi l-antiċipazzjoni ta' dak li jista' jiġri fil-futur. L-antiċipazzjoni tiġi mix-xewqa normalment minn kif tixtieq li jiġru l-affarijiet jew minn kif tittama li jiġru l-affarijiet. Issa minn barra iż-żmien li huwa importanti għal kulħadd u jgħaddi minn fuq kulħadd, jiena nittratta wkoll in-natura. Difatti hemm min iddeskrivini bħala poeta ekoloġiku. Jiena min-natura nieħu l-metafori l-kbar, nitkellem dwar iż-żerni u l-għabex, il-baħar, iċ-ċaq, il-blat, ir-riħ, is-siġar u l-pjanti, id-dawl u d-dlam. U nitkellem fuqhom mhux biss biex niddeskrivihom fihom infushom, dik nagħmilha wkoll. Imma n-natura nużaw ukoll għax norbota direttament mal-esperjenza umana. Jiena għalija l-poeżija tiftaħlek orizzonti ġodda tal-esperjenza. Jiġifieri affarijiet li tkun rajthom, abdejt minnhom, ġarrabthom kważi kuljum, ma tkunx tajt kasom. U l-poeżija, għall-inqas il-poeżija tiegħi, għall-inqas nixtieq li dak li jkun jieqaf, jaħseb u jirrifletti fuq dak li ra min jaf kemm il-darba qabel. Għalkemm il-poeżiji tiegħi huma fil-parti l-kbira tagħhom poeżiji osra, però jiena nemmen li l-poeżija hija bħalma meta inti titfa' ġebla jew ċaqa fadira u tagħmel dawk iċ-ċriki konċentriċi li ma tafx fejn se jispiċċaw, ma tafx fejn se jieqfu. U jiena hekk nittama li tkun il-poeżija tiegħi li inti taqra darba, mbagħad meta terġa' taqra issib tifsirijiet ġodda fiha. Għaliex il-poeżija hekk il-poeżija qatt ma se tagħtik messaġġ b'mod dirett, inti trid tagħmel esperjenza tagħha inti. Jiġifieri, il-poeta juża l-immaġinazzjoni biex joħloq il-poeżija u l-qarrej juża l-immaġinazzjoni biex jipprova jifhimha mingħajr qatt ma jista' jgħid li fehmha kompletament. Kif tinżel madwarna il-ħemda tal-lejl, nisimgħu f'widnejna il-baħar għaddej fil-bronja li tfakkar l-istejjer ta' dari bħar-riħ illi jonfoħ bla qiegħda fix-xari.